Nselmilkom nilqakom għal programmi ieħor Kuxjenza. Illum se niddiskuti l-ġieħ li jikkawża il-ġudizzju meta wieħed jiġġudikak mingħajr ma jaf l-istorja. U miegħi għandi 3 persuni li żguri li jafu jitkellmu u jitħattu fuq dan is-suġġett. Għandi l-Clifford Gallia li jitkellem u jwassal ħafna messaġġi f'dan l-istil u ma anka ħsibijiet oħrajn. Għandi l-Diane Gallia li skoprejta minn dak li tikteb fuq Facebook u għattil dil-persona li t-nistidina. Huwa Manuel Camilleri ta' fuq l-istorja li kellu fil-passat meta ma kienx ħati u xorta spiċċa l-ħabs min jaf minn xi għadda u żguri li jaf xi ġifieri il-ġudizzju. L-għonet nirringrazzjakom ħafna illi ġejtu hawnhekk. Emanuel, ħanibda bik. Jiena l-aħħar li għamilna programm u meta nidħol fl-istorja tiegħek dejjem għalkemm għadda ħafna snin xorta l-emozzjona ruħi għaliex inti bniedem kwit, bniedem sinċir, bniedem ġenwin u min jaf minn xi għaddejt meta dak il-perjodu spiċċajt il-ħabs intortament ma kontx ħati u tħalt ġoħ il-ħabs għamilt sentejn u x'kollox. Għamilt 13 xahar kollox. 13 xahar, orrajt, sena u xahar. 397 days blażat. Ma fimni, ħafna. Ġifieri anka naħseb ftit sigħat huma moħqri, jaħseb u wara dak iż-żmien kollu. Pero mhux ħanitkellmu fuq l-istorja tiegħek, kulħadd jafa l-istorja tiegħek. Il-ġudizzju ma tan-nies, ġifieri meta inti spiċċajt hemm ġew min jaf minn xi għaddiet il-mara tiegħek, il-familja kollha t-tifel kien ġiew jitkellem. Ekku. Aħna bħala ġudizzju bniedem ma jkunx jaf x'inhi l-istorja u jasal l-konklużjonijiet mingħajr ma jaf l-ebda fatt. Jiena l-mara tiegħi pereżempju ċertu ħbieb telquha mingħajr ma kienu jafu l-fatti. Wara li għaddejna minn xi għaddejna u l-verità ħarġet u kulħadd kien jafa, dawn il-ħbieb ġew jokorbu. Għal xiex aġġilt, għal xiex meta l-mara tiegħi kellha bżonn is-support ma sabithomx, ħarbu għax ma rridux jitħaltu ma' suppost kriminali. U inti l-akkuża tiegħek kienet kera. Ħafna kienet kera. Ġifieri inti ma ġejtx akkużat jien naf ħanibda nivvinta ser jien naf pereżempju, imma ġejt akkużat b'xi ħaġa relatata mal-lar ħaġa naħseb mill-abbuż fuq tifla, ġifieri u li ma kien vera xejn. U għadek issofri minn dak li għaddejt minnu għalkemm issa għadda ħafna żmien. Issofri titgħallem li tgħix b'dak li tkun għaddejt minnu. Jiena llum il-ġurnata nħares dejjem il-qudiem, għandi l-familja tiegħi li hija jiena l-mara tiegħi bħalma dejjem qed u nibqa' ngħidha hija dik il-blata li jiżammitni fejn qiegħed hi kollox għalija u li tagħtini l-support li nkompli għaddej. U kemm tapprezza l-fatt illi għax naħseb l-ikbar weġa tkun jekk il-ġudizzju jiġi minn nies ta' ġewwa. Però l-mara tiegħek qatt ma ġudikatni. Qatt. U fil-verità bħalma kulħadd jaf meta ħarġu dawn l-akkużi kull ma konna għandna flimkien 6 xhur. Ġifieri it was relatively early fil-ġismu tagħna u setat tiġġudikani easily. Imma emnet fil-verità. Baqgħet hemmhekk, baqgħet il-pilastru. Kif naħseb kont inweġġa' ħafna iktar li kieku kont inweġġa' immens li kieku il-mara tiegħi ma kienitx il-pilastru tiegħi. U nies li kienu fiċ-ċirku tiegħek ġudikawk ukoll? Fiċ-ċirku tiegħi per se ma nistax ngħid li ġġudikawni. Issa x'intqal minn warajja ma nkunx naf. Imma jkun hemm min jkun qal xi kelma li hemm jolaw. Inti qatt m'inti garantit li jiena tngħid il-verità dimet li ma ħarġux il-fatti. Ikun hawn ħafna stejjer fl-aħbarijiet kuljum. U nibda naħseb u niftakar fik u ngħid min jaf jekk hemmx stejjer oħra bħal Emanuel imma ma ħarġux baqgħu hemm ġew. Kemm tħoss għalihom u għal min hu madwarhom
u kemm tweġġa' meta tara l-kummenti illum għax illum fuq is-social media mhux Malta biss id-dinja kollha kulħadd wara dak il-keyboard kulħadd jgħid kemm tweġġa' inti għax inti tpoġġilek innifsek f'dik il-persuna. Attenti ma tixjiena, impoġġi lili nnifsi minflok dak il-persuna. U meta nara ċertu kummenti, speċjalment ikun hemm xi ħadd ikun għaddej minn ċertu affarijiet li toħroġ fuq il-medja, in-nies dej jiġru għal konklużjonijiet mingħajr ma jkunu jafu l-ebda fatt. Inti la inti min tiġi ġo fiha, il-fatt qatt min se tkun tafu. Allura tiġġudikax dak il-bniedem kollu bżonn ftit support, sa tkun daqsxejn morali, tkun support ta' ħannieqa, tkun support ta' kelma. Ma jkunx irid li tkompli tniżlu għax tiġajjat f'infern minn xi jkunu għaddej, il-kelma tiegħek tkun niżiltu. U nispera f'Alla li jaħsbu in-nies qabel ma jiġġudikaw u qabel ma jikbu u jinħabbew wara dik il-keyboard. Dajjen, jiena l-kitbit tiegħek insegwihom ma kontx nafek xejn ħlief bħala modella ġieli rajtek timmodella però ma nafekx. Però meta rajtek tikteb u l-ħsibiet profondi f'simili għal jikteb Clifford fil-fatt Clifford ukoll jikteb profond ħafna. Qatt tara din il-mara barra li hija kapaċi fil-modellar u fil-qasam tal-moda, però l-ħsibiet tagħhom profondi ħafna u inti titkellem ħafna wkoll fuq il-ġudizzju. Min xi xaddejt biex illum tħoss il-bżonn li teduka, li titkellem, li tajt il-weġġat tiegħek. Ifimni, n-nies wara l-image inti ma tafx minn hemm. Ġifieri wara l-image tiegħek hemm persuna li tkun għaddiet minn episodji li ma tafhomx inti. Allura inti meta tiġġudika persuna, jiena l-kidbiet tiegħi huma xi ħaġa li tkun għaddejja minnha jiena. U li jiena għandi l-mużika, l-isport li u l-kidba illi għamluni minn jien illum. Issa llum forsi l-kidba u l-mużika jiena il-ħajja nara bħala nota. Dak li kollu ngħaddu minnu hija nota li tinkiteb bħala mużika f'ħajjitna. Il-ġudizzju tan-nies jiena ħadd ma jaf, pereżempju, forsi ftit jafu dak li huma viċin li jiena għaddejt minn abbuż mentali. Għaddejt minn violenza domestika fiżika wkoll. Jiġifieri ċertu emozzjonijiet tiegħi li daw ġarrejthom tul l-esperjenzi ta' ħajti, forsi fil-kidba nesprimi iktar ruħi u nista' nkun nifhem iktar in-nies minn xiex ikunu għaddejjin. Issa jiena bħala ġudizzju għax jarawni minn barra li nżomma min jaf kemm smajt li jgħidu affarijiet minn warajja kemm trida ma wara tbissima jkun hemm persuna illi forsi qed taħbi dak kollu illi inti ma tafx bih. U persuna dbati ħafna mill-ġudizzju, pereżempju jiena mill-żmien li ma kontx nitkellem, kont nibża nitkellem għax inti meta tkun għaddejt minn mental abuse tibża tingħalaq fik innifsek. Forsi llum bit-terapija qed iktar niskopri li l-nifsi u kapaċi nikteb u nitrażmetti issa jkun jiġi ġudikat għax nikteb. Hemm min jgħidli toħroġ l-affarijiet tiegħek għax in-nies jieħdu pjaċir bid-deni. Fuq il-Facebook, fuq ħafna midja soċjali ħalli ma nsemmux pjattaformi li hemm ħafna li inti kollok 1K friends. Kemm huma l-vera ħbieb? Kemm huma n-nies li jiġġudikaw fuq ritratt jew għax jarawk pereżempju f'relazzjoni jippruvaw jiġġudikaw jew jippruvaw anke jidħlu ġo relazzjoni. Ġifieri dawn l-affarijiet jiena sibthom. U xorta naħfer, ġifieri għalkemm forsi hemm nies li weġġawni jiena llum il-ġurnata sirt naħfer. Naħfer u ngħid ma jafux min jien, ma jafux min xi għaddejt jien. Jiġifieri jiena għadni sissa forsi mbagħad minna x'ankax nikteb u tinduna anke minn ċertu ritratti li ttella jekk ittella ritratt waħdek tara ħafna likes. Jekk ittara ritratt mal-partner jew whatever tara li jonqsu il-likes. Jiġifieri interessanti di ta'. Daw affarijiet. Għaliex taħseb li jonqsu l-likes għax ittella ritratt ma' xi ħadd? Għax hemm ħafna nies li neħbew wara dil-pjattaforma, fimt? Hemm nies ma jixtuqx jarawk ferħana, hemm nies jixtuq jarawk dejjem taħt l-art. Jew qed tifhem jiġifieri daw affarijiet jiena ninnutuhom għalkemm jiena forsi nikteb ħafna lhom il-ġurnata, ninnutuhom. U hija pettiness, hija xi ħaġa
mhix sabiħa, però hija reali. U inti meta tmiss ir-realtà, meta inti tara fil-profond ta' minn hemm wara daw il-pjattaformi, tkun persuna però li tkun sensittiva u tkun b'saħħtek ukoll biex teleb daw l-affarijiet. Jiena l-lum il-ġurnata qed nelibhom waħdi. Ġifieri għaddejt minn esperjenzi li f'ħajti li kbirt u għadni qiegħda nikber. Għadni qed niskopri affarijiet fija li tul il-ħajja qiegħda nikber waħdi. Jiena vera taffaxxinani kif titkellem u vera kontenta tnejt kelli raġun meta ġibtek il-programm għax kont ċerta li il-mod kif tikteb Clifford inti barra inti ħabib tiegħi snin twal bnidem li inti studjat akademiku, ħriġt ħafna kodba wkoll, però mbagħad napprezza illi tiddedika ħafna ħin biex tagħti dawk ir-riflessjonijiet li jkunu profondi ħafna u ġili ngħid ara Clifford qed jirriskja għax inti persona pubblika ma xorta tgħidhom. Jiena niċċassa kif nisimgħu dawn l-istejjer u nibqgħu nirrepetu l-istess bali. Jiġri każ fil-pajjiż u l-ewwel ħaġa li jagħmel il-bniedem jinfex jikteb, kulħadd irid jgħidlek x'suppost sar, x'messu jsir issa, kieku kienu x'jagħmel. Imma meta forsi ftit melħ ġal-moħħ jaħseb li kieku kienu f'dik is-sitwazzjoni x'kien jagħmel, nibda ngħid u nsaqsi jaħseb u jirraġuna x'se tagħmel kieku kienu. Imma qisna jien nanalizza ħafna s-soċjetà. U nibda ngħid qisu l-bniedem tant ikollu forsi battalji interni li jrid jiżvoga x'imkien u jieħu l-okkażjoni biex ħajjar il dak, kisser lil ieħor. U jinsa wkoll li dan huwa kliem miktub. Jiġifieri biex tasal tikteb kliem miktub li ħajibqa' illum anke screenshot, eċċetera, u anke bil-memories, jiena bil-memories kif kulħadd jiġrilu, titla' memorja ta' 13 sena ilu fuq Facebook. U ġieli tgħid ara kif ktib dak iż-żmien jien, qed tifhem? Kif tasal anke f'kampanji elettorali jkun hemm min jasal jgħajjar bi kliem ħażin. Kif tasal tikteb u qed tirrappreżenta lilek innifsek fil-mod miktub fuq is-social media, qed tirrappreżenta lilek dik il-kelma, dik is-sentenza, dik il-frażi u tħalliha hemm. Jiena hemm ħafna affarijiet xi nħobb dwar pajjiżi li niftaħar bihom u kburi bihom, patriottiku nqis li nnifsi, imma kieku xi ħadd tisaqsini x'inhuma l-agħar affarijiet li sfortunatament hija karatteristika. U anke qed ngħidi, dik ħatara, dik ħatejt, għax illum tittoqgħod b'700,000 fajn kif titkellem u tispjega kollox għax il-bniedem jassumi u li tassumi hija ħażin ħafna għax tinterpreta li tixtieq inti. Jien anke issa waqt li qed nitkellem qed nispjega xi ħaġa li żgur ċert li dak li kulli jrid jifhem ħajjifhem. Ħanerġa' niġi għall punt. Jekk hemm affarijiet li jdejquni ħafna fil-karatteristika tagħna hija lejra, sewwa, il-batti bekki li ma nifilħux kważi lil xulxin, u mbagħad l-ipokrezija li f'ħames ix-xirka mort il-mixja ta' Buttino, li fl-istrina naqadna kemm aħna maqudin, li mit xi ħadd kemm kien raġel sew mara sew. Jew inkella sar jew sar suwiċidju rridu naħdmu s-saħħa mentali, s-saħħa mentali, s-saħħa mentali hija di. S-saħħa mentali hija s-sinjur. Dawk huma s-saħħa mentali, għadna naraw stejjer sal-lum. Tajjir vizavi politiċi, vizavi nies tal-medja, vizavi stejjer, anka sempliċement xi ħadd jinsa jikteb, pereżempju seħħet splużjoni ftit ilu li n-nies nsejthom l-aħwa, mhux għax ma rridx isemmi, għax nesa. Tassumix li għax il-bniedem ma jħobbx l-annimali, ma semmix l-annimali, irridu noqogħdu bil-pinna u bil-klamar. Qisu kull bniedem jistenna li kull bniedem ieħor huwa kamra tal-aħbarijiet. Li anka kamra tal-aħbarijiet ġieli kollha misinformation. U dik hija s-saħħa mentali, dik li għajjih il-bniedem, dik li twaslu għal ċertu affarijiet, fosthom id-droga. Issa jiena meta nitkellem fuq l-esperjenza tiegħi u nħabbar pereżempju jien 3 snin clean. Jgħiduli jkun hemm kumment da jixraqlu jkun ambaxxatur. Unbelievable. Flok jgħidu his mess turned into a message li you can succeed. U qed nagħmel xogħol nimmaġina li tajjeb fid-diplomazija għalkemm ma kellix esperjenza, imma kelli esperjenza varja f'amministrazzjoni livell lokali u anke internazzjonali permezz ta' reġjun. Imma xorta jkunu lesti jweġġawk. Hemm min studja għad-diplomazija u għamel affarijiet li mhux tajbin, u hemm bħali li jiena ma kontx fil-linja tad-diplomazija, insertajt kelli international history,
U forsi qed nagħmel biċċa xogħol tajba. Moħħna biex niġġudikaw, nedew b'dawn l-affarijiet. Il-ħajja qed ngħajjuha aħna, is-soċjetà qed inkissru aħna bil-sienna, u hija sfortuna li ċokontana iġibna villaġġ wieħed, allura li jiġrif laħal jinstama' Malta kollha. Però naraw anke fuq livell internazzjonali x'jekk tidħol BBC, tara kummenti tgħid daw bis-serjetà. Jiġifieri mhix xi ħaġa ta' Malta, ma jien minn Malta jippurtani l-iżjed għax ngħix hawnhekk u rid is-soċjetà tiegħi tajba. Meta toqgħod tiżen u tara jien sensittiv, jien jekk ikun hemm 99 kumment tajjeb u wieħed negattiv, nibqa' sakemm kważi nkellmu nsaqsi ħala. Jew pereżempju l-famuża, u nsemma ħafna social media, qabel konna ngħidu ma tix tagħti każ, llum saret id-daily life tagħna ma nistgħux ma nagħtux każ, ngħixu biha u naħdmu biha naqalgħu il-flus minna ġieli nużawha biex nippromovu xogħolna, hemm min isib xogħol biha, jiġifieri bil-fors tagħti każa. Flok ma jaqbilx miegħek u jħallik jagħmel dik li ngħidu let's go, jagħmellek love emoji. Li lilek titriggerjalek ċertu nervi, irritazzjoni. U min ikun jaf jikkontrolla, min ma jkunx jafu ħajweġeb lura. Allura dak ħajżviluppa f'battibek. Il-battibek ħajġi tajjir, it-tajjir ħajsemmi l-ġenituri l-familja u ma tispiċċa qatt. It-tfal ħajaraw il-komment li tajt lil dak il-persuna fuq il-familja tiegħu u jweġġaw, inti ħadħossok ħażin għax tgħid ma jmissniex għamiltek, forsi ġietek l-inkwiet ma tax-xogħol għax inti mhux suppost tikteb ċertu kliem, aqra kemm fiha katina li ma tispiċċa qatt, imma ma naħsbux. Think before you act, ma nagħmluhiex. Li għadha tista' tkun int. Le jien qatt ma ħanieħu droga, jien hekk kont ngħid. Ma dejt minnha. Jew jien qatt ma ħanagħmilha, kif tista' tgħid qatt? Jew jagħtuk liblu għax inti kont kiesaħ pereżempju, jew ta' bħal meta student pejjeb sigarett. Qed tifhem? U nqabad fil-vizzju ba' omru jpejjeb. U x'taħseb fuq li qalet Dajjen għax Dajjen għamlet punt tajjeb ħafna. Illi għax tilbes tajjeb u għax hija persuna li qiegħda fil-qasam tal-moda, għax timmodella u għax sabiħa, minħabba lejra, qalet iktar jieħdu pjaċir jaraw kieku kienet imdejqa, jew kiesħax hija modella, ħafna ġudizzju. Il-kelma eżatta hija ejra, m'hemmx iddur mal-lewża, u bniedem ġieli jekk tgħidilhom bil-kemm ma jieħux għalih u jirribattik. Għax hija ejra pura tkun. Ġifieri jiena nara xi ħadd gustus, ħanejdlu gustus, mhux se noqgħod indur mal-lewża, u tkun tixtieq imma mhux se ngħira għalih jew nixtieq l-uddeni għax jiena m'għandix il-figura pereżempju blebs bħal dak, imma mhux kulħadd kapaċi jagħmilha, mhux kulħadd għandu dak is-sens li jgħid isma' jiena qiegħed u dik qiegħda hemm. Jiena għandi din u dak għandu liema. Għandu t-talenti, qed taqbel ħafna rajt il-Manuel jaqbel ħafna ma li qed tajt. Ħafna naqbel miegħu, ġifieri li qed jgħid huwa kollu minnu, kollu jagħmel sens, ġifieri. Lejra hija waħda minn naħseb l-ara affarijiet li tista' tgħaddi minnha li bniedem jgħira għalik. Ġieli imma jiena pereżempju tiġrili u ndum ġieli biex nitgħallem, jiena lejra l-aħħar ħsieb li ngħid forsi għalhekk, lejra ma nifhimix jiena, ġifieri ma nafx, ġieli tiġrilkom u xi ħadd jgħidilkom ma għax jgħidha u inti tgħidu l-fista jkun għal xiex. Ma tifhimix, Dajjen għandek xi tajt fuq? Jiena u l-ħbib tiegħi tfajliet aħna ma ngħiru xejn lejn xulxin. Ġifieri jiena ħabba tiegħi famuża kantanta u Claudia Faniel. Claudia, eżatt. Naf għax rajt ir-ritratti u tellajnihom. Allura tant aħna kif taqbad tgħid ma ngħirux ġifieri għal li qatt ma qastar dinna mir-razna, ġifieri jekk jiena ħajkolli xi ħaġa sabiħa fuq li isma' trida jew tgħid li isma' titilbisha dik il-libsa tixraqlek, ġifieri aħna dak allura inti toħodha bi kbira meta tkun taf li l-kattiverja u lejra tan-nies, forsi qabel kont noħod iktar bi kbira llum il-ġurnata kif nuża l-frażi li qal leddem. Ġifieri dik għaw ktieb ukoll li qiegħda naqra. Popolari ħafna. U titgħallem ħafna. In-nies jiena nemmen li tallimt ħafna mant in-nies. Ġifieri lejra għaddejt ħafna minn u forsi missejt il-qiegħ wkoll, però llum tellatni l-fuq. U llum tallimt ġifieri li la jiena m'iniex kapaċi ngħid inħallihom leddem u nkompli nimxi l-qudiem. Emanuel, inti li għaddejt minn tant tbatija, imma m'hemm sabiħ ukoll, għax inti ħajtek imbagħad
isa ek fjorixxiet fi żbuħija nistgħu ngħidu, ġifieri minkejja dak il-ħażin kollu hemm tama u x'vera. Dejjem hemm tama, qatt ma tista' titlif għat-tama. Raġuni li dejjem ikollok il xi ħadd li qiegħed hemmhekk biex jorik u jmexxik lejn it-tama, ma tistax qatt taqta' qalbek. Kien hemm perjodu li qed qalbi biex ngħid kollox, bħalma konna tkellimna, kien hemm perjodu li rajt l-ikraħ u rajt l-iswedija. Imma fl-aħħar mill-aħħar looking back, naħseb dak l-iswedija u dak l-ikraħ is-Sudani iktar illum il-ġurnata. Illum il-ġurnata tagħni iktar saħħa, iktar mentally I'm stronger, nara affarijiet li ma kontx narhom qabel, naħseb affarijiet li iktar nidħol fil-profond milli kont qabel u nħares dejjem il-qoddim. Ma nistax nħares lura, dak li huwa warajja huwa warajja. L-qoddimi, I don't know what's coming, allura nipprepara għal dak ta' qoddimi, mhux dak li ħallejt warajja. Veru qed napprezza li x'anke jien qed nitgħallem ħafna minn għandkom, anke Dajan qalet li taħfir kemm sabiħa, però mhux faċli taħfer, però meta taħfer, inti x'taħseb fuqha meta taħfer mbagħad tinħeles vera, però mhux faċli, ħa nitkellem għalija jiena ma nsibx faċli. Il-maħfra hija l-isbaħ ħaġa, jiena ifhimni, inti aħna ngħidu ma tinsiex però biex inti ma terġax tgħaddi mill-istess affarijiet, speċjalment anke f'affarijiet ta' relazzjoni mal-uman, għax l-umanità tibqa' umanità. Però kif bdejna ngħidu let go, pereżempju kumment ma twiġbux, kultant ikollok twieġeb biex forsi tgħallem. Għax illum again nerġgħu nassumu li ma weġibx għax għandek x'taħbi, jew għax qallielek tajba. Rajtu wieġbu laqas biss wieġbu lura, again nibdew nassumu f'dak l-aspett. Bħal meta ngħidin u jingbura ħafna biha, politikament għataw nies jaħsbu li jekk bniedem għandu naħa u l-bniedem għandu ieħor, mela daw ma jistgħu qatt ikunu vera ħbieb. Jekk huma vera ħbieb, għal għajn in-nies. Jiena kburi li jiena ħabib ma' kulħadd. U la għal għajn in-nies u la biex nilaq għax hija n-natural tiegħi. U jiena ma nistax nobgħod il xi ħadd jew għax inżomm ma' partit il dak ma nkellmux jew nieħu pjaċir bid-deni tiegħu. Għax sempliċement raġuni għax jiena ma' dal-partit. Hemm relazzjonijiet li nagħmlu fil-ħajja li forsi sifirna 10 snin ilu, sirna ħbieb. Ġranna xaġa fl-imkien, għadda żmien, jiet ma' partit, persuna edha ma' partit u telat fil-parq. Allura dik ħana boda jien. Jekk kelli esperjenzi sbieħ fil-passat magħha u din hija l-livell ta' maturità. Għax f'momenti bħal dawn, kif għadda l-pajjiż, għalkemm insemmu ħafna li kienu kampanji sbieħ u pożittivi, tara ħafna il-mibeda lejn xulxin. U kważi jiddubitaw kanka persuna bħali li dejjem hekk kont, jien kont 10 snin kunsillier in-naxxar mhux il-bieraħ ta'. Jiġifieri spiċċajt f'xi 19, sorry. Jiġifieri jgħaddi żmien. U xorta jibqgħu jiddubitawk meta tikteb xi ħaġa ġenerika b'mod nazzjonali, jgħidulek kumment sarkastiku li biex tidher ħelu. Jew imma kif tista' ma tniżżilx li hawn nies li vera għal grazzja tal-Alla jirraġunaw bħali. Qed tifhem? Jekk jiena pereżempju f'dal każ qed nitkellmu fuq hekk, inħobb li l-pajjiżi vera u nemozzjona ruħi, inti taf kemm inħobb pereżempju n-naxxar. Jien irrelevanti ma qed imexxih in-naxxar. Il-Marja Bambina. Qed insemmi eżempju biex in-nies jifhmu. Ekku. Ma nistax jiena nobot nieħu gost ovvja li inti ikollok is-sapportijak u tara xi ħaġa li inti forsi tissapportija tmur tajjeb, imma ma tistax dal-livell kważi taħdura u tox tgħidli għax taf x'ġara fl-istorja, iwa vera dik hija storja, imma rridu nimxu l-qudiem. Clifford, nirringrazzjak il-programm ħarab għattilkom, il-programm jaħrab Clifford Gallia, Diane Gallia, tiġu minn xulxin li. U Manuel Camilleri, grazzi ħafna, għamlu kuraġġ, il-ġudizzju jweġġa vera, però titħallihom in-nies u tfiq u timxi l-qoddim kif qalulna il-mistiedna tagħna. Grazzi lil James Azzopardi u l-kru kollu. Nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.